Il-kap tas-Servizz Pubbliku Mario Kutajjar ħabbar li matul din is-sena twettqu 70% jew 265 miżura li kienu elenkati fil-baġit għal din is-sena. Jiem qabel jiġi ppreżentat id-dokument tal-baġit għas-sena d-dieħla, is-Sur Kutajjar ppreżenta dokument intitolat It-twettieq tal-Baġit 2017. Id-dokument jelenka l-implementazzjoni tal-miżuri tal-baġit. Wettaqna b'kollox 265 jew kważi 300 miżura mill-baġit li tressaq is-sena l-oħra. Mingħajr preċedent ovvjament kellna l-Presidenza fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena u daqs li kieku ma kienx biżżejjed kien hemm ukoll elezzjoni fiha. Minkejja dak kollu ir-rata ta' implementazzjoni tal-baġit iċ-ċivili ġifieri baqa' għaddej normali minkejja l-Presidenza. U spjega li taħdan il-Gvern f'baġit wara baġit s'issa twettqu iktar minn 1000 proposta. Dan minħabba l-fatt li dawk il-proposti li ma jtwettqux ma jintefgħux fuq l-iskaffa, iżda jibqa' għaddej ix-xogħol fuqhom. Fil-fatt, matul din is-sena twettqu iktar minn 50 proposta li kienu mwiegħda fis-snin li għaddew. Jekk wieħed kellu jisled il-kbar, hemm ħafna kbar imma forsi il-tneħħija tal-heavy fuel oil, iż-żieda tal-mediċini tal-kanċer u anke t-tablets fis-settur tal-edukazzjoni. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal li l-eżerċizzju li sar jixed il-kontabilità li qed jimxi biha l-Gvern. Mhux ninjoraw dak li għadda, imma gvern bi stil ġdid li qed jagħti rendi kont ta' emilu li din is-sena aħna wedna dal-affarijiet u xtajna. Dak huwa stil ġdid li għalija bħala Ministru tal-Finanzi huwa importanti ħafna. Il-miżuri kollha huma nnumerati u maqsumin kollha f'4 kwarti tas-sena, fejn f'kull kwart hemm imniżżel x'sar dwar il-miżura f'dak il-perjodu. Dan biex skont Cicluna tkompli tiżdied il-kontabilità. Il-Ministru Cicluna temm jgħid li dan kollu xhieda tax-xogħol bla waqfien li qiegħed isir min-naħa tal-Gvern.